so jiena secret Santa Tiana. Il-ġe kif tbeks secured. Wasal il-ħin li nagħmel il-focaccia. Għalhekk ma rridniex nixtri! Strambadni kif niġbet naqra klips sa Malta biex nipprova nagħmel montaġġ kif nagħmel l-Olanda xi nipprova nħares lejn Malta minn lenti naqra aktar pożittiva. I mean, kien hawn xi 3 cranes fix-shots ma inevitabbli at this point. Batt tal-linja l San Ġiljan ħaniltqa' ma' ħalwa tiegħi kif qed fil-vlog tal-bieraħ. Jiena wasal xejn kmieni b'tal-linja. U qed ħadd nieħu l-opportunità u noqgħod nimxi naqra hekk għax vera li ma niġi San Ġiljan naħseb meta ġejt f'Ġunju ma ġejtx San Ġiljan. Allura qed ħanoqgħod ndur naqra u niġbed naqra clips. Anyways, wasalt qisu f'xi nofsija u xi 10 minuti minnhom kont qed nistenna il-bass l-oħra x'kienet connection ma kienx diretta għax minn Birkirkara m'hemmx waħda diretta l hawnhekk. Li nafu li kull fejn iffilmja ħafna storbju ta' karozzi u vannijiet. Again, inevitabbli. Ġejna hawnhekk, Brunch and Beyond. Li vera oġobni il-vibe ta' pink u green u għat nħossni vera intim għax il-biss l-aħdar. Vera jidher ħelu dal-brunch spot għadna qatt ma ġejtu. Nara ħafna nies jiġu hawnhekk u dejjem jittagjaw tipo il-location ta' restaurant. U hekk vera għalni biex nippruvaha. Allura meta għadna ħamorru brunch għedtilhom biex niġu hawnhekk għax kienet on my bucket list ukoll actually. Ejdulhom hello, this Anik. Okay, so jiena secret Santa Tiana. Il-ġe hija għandi lilek. U ġibtlek ir-rigal illum. U qed ħanqabad intilek illum u mhux noqgħod nibatulek ma' Sandrine. Però għax mhux ħalfan nħobb ix-xogħol. Eżatt. Ija. Sorry, tissue paper xejn speċjali li kelli dda. Dina f'ħaġa fuq. You're going to like this. Nispera li ma xtrawilek għax kienet fil-wish list. U bdejt ngħid jekk għandha secret Santa ieħor. Nara m'għamilx lipstick dalgħodu. Kemm hija l-waħda. Yes, I'm glad you like it. I love berry. Oh my god, okay. Ija, le, iftu, għax id-zberiju ma li rajtu ed-daħan ixtri. It's a bunny. Ma li rajtu ed-daħan għazel, mux għan għazel xaħġa pink. Propja orange, mux beġ, ma li rajt bunnyet. Għaxbuk? Ħafna. Okay, I'm glad. Niprofa nitfaw. Ija, u naħseb nqasam naqra fil-bagalja. Wija. Ġol-banju ħajmur. Eżatt. Hello, wasalt id-dar issa. U mort nix l-smart għalix il-lejla qabel nħorġu ħanamlu tipo nibbles ix ħanamel isa Christmas treat bil-pizza dough u l-mozzarella ġewwa u naħseb nidlika bil-garlic butter. U kont rajt asna fjekux fuq TikTok rajta jew fuq Instagram isom Christmas trees bil-puff pastry. Ħanamel dawk li actually għandi feeling għasanna toothpicks sewx irridu jkunu naqra twal u ma xtrajtx. Nisfa jkolli nerġa' noħroġ nixtri.
u just dip u galletti xejta barra minnaw. U rridna nlest il-focaccia għala għada u koll, xrit nħallija overnight titla. Okay, so ħanamel kafe bil-coffee machine il-ġdida. ħanuża daw. Jena ma tantx naraw environmentally friendly daw sewa, so kieku ħani xi coffee machine għalija ma nixtrix di. U ħanamel da bħala ħalib. X'naħseb jiġi tajjeb. Għavolli naħseb għajs coffee jitjeb imma hija. Issa, irrid neditja għax għadni ma l-istejtux, dalodu qomt kmini biex neditja l-video li ħa joħorġ illum. Pero ma naħħaċ ma kollox, mbagħad rrid nitla'. Però kważi lestax li baqali tiegħi nirreppja hekk. U dawk naħseb naqbad nitfhom time lapses. Ħanlesti dak. Mbagħad naħseb ħajkolli noħorġ nixtri gift bags. Qed naħsebhom mhux nixtri jew ris naqbad nuża basktijiet normali to be honest, imma ma rridx nidher cheap. Imma vera m'għandix ċans għax rrid nlesti għal-lejla, rridu nsajru, rrid nlesti il-focaccia. Anyways, ħanagħmel da. Actually, vera tajjeb il-ħalib ma l-kafe. I like it. Also, il-brunch actually dal-għodu vera kien tajjeb. Would totally recommend. Bħala prezzijiet, again, vera simili tal-Olanda rajtom jena. Issa jew forsi lej San Giuliano hekk, imma tipo Denju speċjalment joqgħod jistaġeb għax ir-restaurant u hekk anke jiena to be fair l-Olanda lin, imma Malta exactly the same price, Ħlif forsi drinks u l-kafe u hekk għax il-kafe actually jew Malta ħafna irħas. Il-kafe l-Olanda very expensive, tipo cappuccino ħatħallas 350 minn tal-inqas. Aw. Iva! Top! Tista' tmur tfittex jisom kebab sticks osra, jisom toothpicks, imma itwal minn toothpicks biex nagħmel xi ħaġa l-lejla. Okay, so I gave in u ħammur nixtri l-gift bags u illa kemm murieħe. Xi dwejja għax ġejna aħna. Temp diżastru. Gift bags secured għażil daw. Da u ntinċider, da. Għal-min huma da, insomma jarf vlogs tiegħi, ġifieri sa tafu li ġejt nixtri l-gift bags last minute għax minn għalija li kelli d-dar mis-snin ta' qabel u hekk li tipo taqla u tagħti u x'nafien. U ma kellix, so quick trip biex nixtrilkom il-gift bags. Anyways, il-pjan issa hu li mur id-dar u nibda t-tisjir tal-lejla, ċe l-ewwel nibda l-aġina l-focaccia l-għada. ħafna storbi skużawni. Mbagħad nibda t-tisjir għal-lejla. U also, f'dil mixja li għamilt biex immur nixtri gift bags realizzajt li hawn xi 4 blokok ġodda li ma kinux hawn u f'da s-siġġur issa talgħu. Kif qed fil-video tal-bieraħ niftħu rigali fi Christmas Eve. Ġana dejjem Christmas Eve niftħuhom. Għavolja min jiftaħom Christmas Day, ma aħna ma nafx għala growing up dejjem ftaħni Christmas Eve. U anke għandna l-video s meta konna żgħar niftħu rigali bil-piġama lejlit il-miliet. Għax imbagħad Christmas Day dejjem tiftaħ tal-Father Christmas. Anke mbagħad Christmas Day peress imorru għand in-nanna għandi xarġi ħalbi. Niftħu dakinhar. Għadak mhux lesta? Illallu, għax aħt titlab ta' tara il-vlog, għax m'għandix ċans nerġa' nduru biex nara li alright. Biex kemm għaġġilt mena maratona sprint għamilt biex mort nixtri gift bags. Hello, wasal il-ħin li nagħmel il-focaccia fl-aħħar. Ġej ħanagħmilha u nħallija fil-friġġ biex titla' overnight u mbagħad insajjarha għada. Il-ħadd għamilt l-ilma u iżintu u ħallejtu għawek għax tkun lukewarm u ħanuża riċetta li sibt online. Għandi l-ingredienti għawek. So issa irrid nitfa' il-ħmira, irrid nitfa' 2 and 1/4 of a teaspoon.
Mela fil-li kont fil-kċina, issa edha fil-karozza, literalment ma kellix ċans il-lesti kważi, imma sejrin il-belt. L-ikel ma rejtulkomx, ġin qafejl, to be honest, għaddi ma sajrġux kollu dawk il-Christmas trees. To be honest, il-puff pastry ma ftaħtix ir-riqa bizzejiet, allura vera ġew xoxnin, kif ġejti jena d minn il-miliet. Ma dawartomx halfway, u misni dawartom, u l-iħin ħaraq. So mella ma sajrtomx kollha x'issammat meta mmur id-dar nagħmel in-nofs ieħor. Mesa ġejna l-belt, again, Christmas tradition niġu l-belt. Ħaniltaqgħu ma' Daniel u familtu. Eħew vera ċitata biex nara t-tiżin tal-belt u l-belt in general għax jiena vera nħobba l-belt. U vera nixtieq li jkun hawn l-imqaret għax vera għandi craving għall-imqaret sħan. Ejja familja ħiħarsu. Issa s-soltu hawnhekk ikun hawn tal-imqaret, meta nħorġu mill-parking. Għara, ma nafettu kum stokku fija. Ma mux inxom, ma mġbir naħseb mawx. Forsi għaw il-Christmas market. Possibli mawx il-Christmas market. Għara l-Ferris wheel. Sibna l-imħaret. Nispera li tajbin. Ma li naraħ jaqbad jiblada. Insomma, issa ħammorru niftu ir-regali. Dik qed tajba niflogija kieku. Ma tħobbix li dak niflog fil-maraja. Sena ma xajċ Taf kemm ħantella ħelu jien miegħi. Allura xajċa ħaġa. Issa jaqax ħat ispolija ħamma. Vera, inti vera tispolija. Insomma, ir-rid ġiet hekk. Raw di tħalqas ġiet fiha. Dallekta bil-butir issa u żejjin ta' naqa. U għandna l-galletti u d-dip. U s-sarvetta clearly. Issa jew vera kienet tajba, jew vera kellkom ġuħ. Vera, tajba ġiet. Dawn huma l-Christmas trees, mhux li ġew xi sbieħ ħafna, to be honest. Amma ħjar mill-oħrajn. Daw l-oħrajn. Ħarquli għax ma dawwartomx. U għawek ġew bojot. Għalmin daw ġew. Daw għamiltom irqa. Il-pastry kienet irqa mill-oħra. L-oħrajn kienet usqoxna u ġew daqsix. Tajbinu. Tbuni daw it-tjeb mill-rit ġew. Għax il-rit jina li kalla bżon iktar melħe. Le, di puff pastry. U ta' rit kienet pizza dough. Le, jina nixtieqkom id-duqu li daw. Zom. U għadek ma duqtlix il-pasta li ġibtlek. Duq il-biskit. Leħu biċċa zaħira tal-almonds. Aw, isa ntrita ġewwa. Naħseb tolbok għalek ġibtlek lila. X'inti tħobbu l-intrita. Qatt ma duqta jiena. Ma jgħidu li vera tajba x-xogħol. Għada friska. Taħilek. Għada mħabbom. Jiena l-white chocolate. Crowd Noten. Crowd fisser spice. Min għalija. Imma persi daw chocolate xokolade Crowd Noten. Għaxe Crowd Noten propja ġas ikunu dil-biskit ta' ġewwa u plain. Le, jina jilek fajtuħ ġoka xe kħarru. Kfamiltin il-Daniel. Jina għedda taħsba ħafna l-istessa. Diħar fejn? Aj,
have charisma! Naħseb ġorba stess. X'qiet minn Ja. Ta-ta! Oh, kemmi sabiħa! I'm starting with your first charm bracelet. Oh my god! Jaw di għaxet l-ek l-nħom ħafna tijak ta' Madrid. Yeah. Kemmi sabiħa! Yeah. Issa. Okay, think of me and mom. This is me. Dan termenza su. Le! Għalek ma rridniex nixtri! Please panic. Kulħadd abbadni attaktat. Yes! Għalek ma rridniex Il-kemrintu dal-ktib da basically l-istess soter ta' The Seven Husbands. Għaxina ta' taħxie. Xena. Jena bdejt nissuspetta li ħat ixxi l-ktib u għet ixxi l-intermezzo fil-vlog għet li rrid naqra. L-intervento tu musqoli. Imma da mera rittu. Jena daħdala mija. Kemmu hello. Illa, kif tajt. Mela għaltlek li rridat il-Funko Pops. Le, għaxħan il-ek xawet, għax ħassejta l-kaxxa rajdi u ftakar meta morna Madrid rajta. Da ma fxu. Għalli xamil t-ġoko. Ħatunduna, kieku tmiss bidejk. Fardal! Jew tbalja. Oh my god! Għadha kif ngħid. Għadni kif ngħid li rrid fardu. Tlita. Għazla f'kemmem. Il-lallu! Tlieta! Le, il-lallu! My cooking vlogs have just got a level up. Tneet, tara xef, Viktor u Alija. Ejta kissa kama tittix. Il-lallu għadni kif nejt, Maħsulit. Smajtni nejt. Maħsulit. Imma jien naħseb qabel li nixtrija. Nominati. Thank you. Dej apart il-coffee machine, ġifiri. Importanti nejdu. U affarijiet oħra. Alla selari. Sabi imma. Kallu bżon għalit jaqaw. Ma baqax taġu. Naħlef li l-irġiel minn ma jixxu xej li kun spiċċalhom bil-fort t-tixjomlhom il-mara. Ti kemm da il. Ejwa. Sa tiftaħ il-mami ma ma tixtider. Bidlet fil-pijama. Għamil gift receipt imma, ximkien, ġol flok. Imma xieku għaxieku xajni l-ek flok, eżempju, muti xaqal t-tija, xajni. Full outfit. Oh, jisi għed bissan, taħt il-Christmas tree. Iku sew. Dik xaħġa sajra ta' mux the main gift. Urija l-kap. Xamel cookies. Ija, infatti, għamiltom kumini wis il-cookies. Għajin naħsibtek ħatamilom meta nġijin. Daw affarijiet żgħar ta' ġast rajtom u għet ħanixtrijom għalik. Rajtu l-flavor? Makka. Fejn. Issa dawn tista' dduqhom house ma tkun doq dawn fuq il-lint. Le, sorry tafġu li naqaf il-basket. Jej, dawn minn fejn xajnihom minn hemm jew le? Le. B'dawk makaron sta' tiramisu by the way. Eżin għal-vlog. Issa daw għamilt naqafejl. Niftakar rajna l-moċi. Imma meta konna għanti nannet you don't like strawberry flavored things. So xrajtom strawberry. Ma jafrex jenna. Daw kettet just. Uċi, għara. Jo kif tejda. Isammu taste test. Dawk just rajtom. U just extra gift. Di kif timbata. I mean, tistanna xej ta' barra minna umma. Have Again. a trekking Christmas. Sausage dog. Oh, thanks. As our days go to my new iPhone. Kem faddallek? Għana iPhone diskonsera minn oħra. Sada, minn għandi minn għand li għanna minn għand Daniel. L-loġda. Iva. Din, mux tijak. Ija anka jina biex xixu biex nitċekjaħ seklu dom. Nisa nispera li xbok il-kulur. Funny story,
Joġbok, dak sa tombieħ. Tal-bħajda. Ija. Dak pal-marajna jew li. Tajlu ma da. Issa nispera li għax jena rittu nixxeħu kbira apposta. Jekk ma jġbok xejn li dawn nirritornaw. Mela rajna wieħed ispet kollu għedna l-għada kemmu pulit kemmu sa bat edna dak mhux ħajja. So shiny you like silver. Jixraqlek imma. Sabiħ. Imma jekk ma jġbok ġew vera ma tistax tara numri jgħidli. Ġewwa Nafel kien. numri, mux għedna. Le, mezzinaw, ma tarax il-dija l-munitira. This is my new charm bracelet. Kemmi kbira ċarm stakes, sifx daqsa kbira. Nisbarazza, għara xkedbu li. ċal mami, the book li jellum li. As in the book da. Mela nis, jiena ħammur norqot, għalix zbarazzajna, għadbu għala ħarftix nizbarazzaw, urrit immur neħi il-make-up, naħseb iċċiwek, pero xtaqt nigdilkom il-miliet tajjeb, għalix intom ovviment dan qed tarawh dakinhar tal-miliet, nispera li kellkom miliet tajjeb actually, imma ċorta nawguralkom lilkom lill-familja. Da wkoll ħajkun l-aħħar vlog tas-sena, apparti li huwa l-aħħar vlog ta' Vlogmas. So, nix nawguralkom ukoll sena tajba, nispera li żmien bejn miliet u New Year tirrelassaw, tgawdu, so nawguralkom sena jalla b'ħafna saħħa, u forsi għal min ma tantx kellu sena tajba dis-sena, jalla ikolkom sena aħjar is-sena d-dieħla. Grazzi ħafna tal-li segwejtuni matul il-xar ta' Deċembru. Naf li forsi it was a bit too much għax kont qed nitfa' video kuljum u li mhux kulħadd kienet ilaħħaq u mhux kulħadd kienet jara l-videos. So if you did watch them all, vera napprezza. Yo, if you're catching up, hello. I hope you still enjoyed watching them after December. Li nxinejtilkom però li ġatta fil-video, f'żewġ videos ilu, li ħan vlogja xorta f'dan ġematej, pero nediti għal-video u nitfaw xi darba f'jannar, ma nafx meta eżatt għax nixtieq inħu break. So yes, narakom f'jannar, so is-sena d-dieħla. Again, grazzi ħafna u il-lejli tajjeb u bħal dejjem tinsewx tħallu like u tagħmlu subscribe u għal darba oħra grazzi ħafna u ciao ciao.